Il-Ministru għall-Enerġija, l-Ambjent u l-Intrapriża Mirjam Dalli reġgħet appellat lill-Kummissjoni Ewropea biex titwettaq valutazzjoni aktar dettaljata fl-iskema għall-iskambju ta' kwoti tal-emissjonijiet Ewropea dan bilan li jiġu inklużi aktar portijiet tal-Mediterran li ma jaqgħux taħt il-kappa tal-Unjoni Ewropea. Il-Ministri tal-Ambjent fih dan l-Unjoni Ewropea iddiskutew l-implementazzjoni ta' din l-iskema għas-settur marittimu waqt il-laqgħa tal-Kunsill tal-Ambjent it-tnejn fil-Lussemburgu. Il-Ministru Dalli affermat l-impenn ta' pajjiżna għal miżuri maħruġin mill-Unjoni biex jiġi indirizzat is-suġġett tat-tibdil fil-klima waqt li elenkat kif Malta dejjem saħqet il-bżonn li jiġu indirizzati nuqqasijiet li jistgħu iwasslu għal kundizzjonijiet inugwali bejn portijiet fl-Unjoni u oħrajn li mhumiex. Aktar pajjiżi naqdu ma' din is-sejħa biex il-Kummissjoni Ewropea tindirizza l-kwistjoni. Din il-proposta biex ikompli l-monitoraġġ ġiet aċċettata minn Wubko Ostra, il-Kummissarju Ewropew għall-Azzjoni Klimatika, li kkonferma li l-Kummissjoni se tkompli tissorvelja u tiġbor l-informazzjoni brabta ma' dan is-settur. Il-Ministru Dalli kkonfermat ir-rieda ta' Malta li taħdem mal-Kummissjoni u mal-Istati membri differenti e kif talbet ukoll diskussjoni dwar soluzzjonijiet differenti għall appoġġ lill-industrija biex ittaffi r-riski u tevita r-rilokazzjoni tal-karbonju. Naċċertaw ruħna li ma jkunx hemm żvantaġġ fuq il-portijiet li jagħmlu parti mill-Unjoni Ewropea kumparat ma' dawk il-portijiet li ma jagħmlux parti mill-Unjoni Ewropea b'mod partikolari fir-reġjun tal-Mediterran. Tlabna lill-Kummissjoni Ewropea bħala Malta biex tagħmel studju aktar dettaljat ħalli iddaħħal aktar portijiet li mhumiex parti mill-Unjoni Ewropea u ftemna wkoll mal-Kummissjoni Ewropea biex flimkien nanalizzaw li huma dawk il-miżuri li jistgħu jidħlu ħalli naċċertaw ruħna li jkun hemm level playing field fuq aspett reġjonali. Sa dan it-tant il-Ministru ħeġġet għal soluzzjonijiet reġjonali u globali urġenti fih dan l-Organizzazzjoni Marittima Internazzjonali biex tiġi indirizzata d-dekarbonizzazzjoni tas-settur marittimu u biex jiġu żgurati kundizzjonijiet ekwi.